Daħlu fil-5 jum tagħhom il-protesti mill-komunità Libjana f'Malta u hekk f'Ħattart quddiem l-Ambaxxata Libjana l-Malta wieħed mill-dimostranti fisem il-komplement ta' sħabu ara messaġġ bl-Arbi li mbagħad dawru wkoll għal Malti fejn fost l-oħrajn semma kif wara it-talb ta' kull nhar ta' ġimgħa wara li l-Libjani ħarġu mill-moskej propju fil-jum tal-ġimgħa fi Tripli ħafna minnhom kienu fil-mira tar-reġim tal-mexxej Muammar Gaddafi. Qed jgħidu wkoll hawnhekk fost informazzjoni ġdida li għandhom hawnhekk il-Libjani f'Malta illi Gaddafi letteralment issa verament jinsab xifer illi ikun eliminat darba l-dejjem. ħafna mill-qtil u l-sparar fuq in-nies il ħarġu mill-moskeji jitkellmu kontra l-Gaddafi fi ħafna postijiet mhux ħansemmihom mhux ħatafuhom ovvjament. Mhux importanti imma ħafna postijiet ġifieri qed jisparaw fuq in-nies wara t-talb. Bab l-Azizija, dan Bab l-Azizija il-post fejn joqgħod il-Gaddafi. Last office, last place, last jekk jaqa' daqshekk spiċċa. ħafna żgħażagħ jippruvaw jattakaw jidħlu hemmhekk. Ġifieri it's very difficult ġifieri. Kważi impossibbli ma ħajamluha jekk Alla jrid. Millions fil-Kajro, f'mejdan it-Taħrir fil-Kajro, jipprotestaw favur il-poplu kontra l-Gaddafi. ħafna army fil-post ismu Taġura ħarġu ġonjaw il-poplu. Jekk Alla jrid ġifieri kważi spiċċa r-raġel.